Għal-Partit Nazzjonalista l-aġir tal-PBS huwa inaċċettabbli għaliex il-poplu għandu dritt jisma' l-verità u l-aħbar kif suppost, dan għaliex il-poplu jixraqlu aħjar. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta flimkien mad-deputati Nazzjonalista David Agius u Graham Bencini indirizza konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-binja tal-PBS. Bernard Gregg saħaq li mis-sentenza b'saħħitha li ngħatat mill-qorti ħareġ biċ-ċar li l-PBS u l-awtorità tax-xandir kisru id-drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll id-drittijiet fundamentali tal-poplu. Dan għaliex il-PBS biċċa qed jaqdi biss lil Robert Abela u sħabu. Bernard Gregg sostna li l-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li jibda jsir monitorat sabiex jaraw li l-PBS iħares il-liġi u x-xandir nazzjonali iwassal il-verità kollha. Wara dan in-nuqqas kollu, meta l-PBS u l-awtorità tax-xandir qed jitħallsu minn flus il-poplu u mhumiex qegħdin jaqdu lill-poplu, saħansitra dak illi ġew ordnati li jħallsu se jħallsu il-poplu. U għalhekk huwa meħtieġ biex min għandu r-responsabilità jerfa' dik ir-responsabilità. Qed nagħmilha ċara li għall-Partit Nazzjonalista għall-Oppożizzjoni dan mhuwiex aċċettabbli u ser nibqgħu iva nitkellmu u ser nibqgħu nieħdu kull azzjoni meħtieġa biex dan jitwaqqaf minnu fih għax int jixraqlek aħjar. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista David Agius saħaq li l-PBS irid jagħti żewġ perspettivi u mhux jaqbad suġġett li jridu u qal il-poplu Malti u Awċi ħaqqu xandir bilanċjat. Illum għadha l-istess sitwazzjoni u wara li kien hemm id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell irridu nifhmu li l-poplu irrid jibqa' jingħata l-aħbar sħiħa u kull min għandu u qed jagħti press conference qed jaħros qarrija il-PBS mhux iġġib in-naħa tal-Gvern biss u n-naħa tal-Oppożizzjoni tinjorah imma tissemma il-vuċi ta' kulħadd. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Graham Bencini aċċenna li l-PBS qed jiċċensura aħbarijiet li jġibu lill-Gvern f'dawn l-ikraħ filwaqt li qal li f'pajjiżna qed tkompli tirrenja kultura ta' impunità għalhekk huwa sostna li l-poplu jixraqlu ħafna aħjar minn hekk. Għandna sitwazzjoni fejn il-PBS tiċċensura dak l-aħbarijiet dawk l-istejjer li b'xi mod jew ieħor jitfgħu l-Gvern f'dawn l-ikraħ. Nista' nagħti żewġ eżempji. L-ewwel wieħed meta ġie Papa Franġisku fost l-affarijiet li kien qal parti mid-diskors tiegħu kien iffokat fuq l-importanza li f'pajjiżna nibqgħu niġġieldu il-korruzzjoni. Naturalment din mhix aħbar li l-Gvern li il-poplu jkun jaf allura l-PBS iċċensurat dal-parti tad-diskors tal-Papa fejn għamel enfasi fuq l-importanza nibqgħu niġġieldu l-korruzzjoni ġewwa pajjiżna. Giulia Falzon għal Net News.